Nduru għall-ittra l-Galatin u se nkompli naqra minn vers 11. Għax irid narrafkom l-aħwa illi l-Evanġelju pritkat minni mhuwiex skont il-bniedem. Għax jien l-arċivejtu mill-bniedem u lanqas ma kont mgħallem l-Evanġelju, imma irċivejtu b'rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Għax smajtu bimġibti fil-moddi fil-Ġudajiżmu, fil-reliġjon tal-Lut ġifieri, kif intensivament ippersegwitajt il-Knisja talla u provajt neqrida. U kont qed navvanza fil-Ġudajiżmu lin minn ħafna kontemporani fost ġensi billi kont estremament żelus għat-tradizzjonijiet ta' missirieti. Imma meta Alla li separani imqar minn ġu fommi u sejjaħli bil-grazzja tiegħu oġbu jirrivela l-ibnu fija sabiex nipritkaħ fost il-ġentili, ma konsultajċ dlonk mal-laħam u d-dem, lanqas ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu appost qabli. Iżda tlaqt lejn l-Arabja u aktar tard erġajt irritornajt lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt lejn Ġerusalem biex insir mitla ta' Kefa, Pietru ġifieri. U bqajt miegħu 15 jum. Imma ma rajtx xi oħra mill-apostli li fil-ġagbu hu s-sit. Issa l-ħwejx li qed nikbilkom nassigurakom quddiem Alla illi minix nikteb. Imbagħad mort fir-reġjuni tas-Sirja u tal-Kilikja u kont għadni mhux magħruf personalment mill-knejjes tal-Ġudea li huma fi Kristu. Imma biss kienu qed jisimgħu illi dak li darba ippersegwitana issa qed jippriedka l-fidi li darba prova jeqret. U glorifikaw l-Alla minħabba fija. Amen. Min Sawl ta' Tarsu għal Pawlu l-Apostlu. Min Fariżew għama għal bniedem umli li wasal biex qal jiena ma niftaħar qatt ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Min bniedem reliġjuż għal bniedem illi intrabat ma' Ġesu Kristu u qal jiena nqis kull ma kelli bħala skart imbasta nirbaħ il-Kristu. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun jiġru dal-affarijiet? Għana nafu li kieku għal Sawl ta' Tarsu kien stmat, kien onorat fil-soċjetà tiegħu, kulħadd kien qed jammiraħ u fid-daqqa u l-ħin naraw dan il-kambjament radikali, bidla mill-qiegħ fil-li miexi da mbagħad jagħmel U-turn u jgħid jiena kont żbaljat gravament u dak li darba jiena kont nippersegwita u nnifsu arrestani u waqqafni u qal li issa int se tkun rappreżentant tiegħi, se tkun ambaxxatur tiegħi. Kif jista' jkun dal-affarijiet? Pawlu hawnhekk qiegħed jagħtina din l-awtobiografija tiegħu qed jitkellem dwar x'għadda minn għalih fil-passat biex jurina illi apparti mill-grazzja t'Alla ħadd minnha ma jasal. Ħadd minnha ma jasal. L-isfond ta' dil-ittra ġifieri għalfejn Pawlu kellu jikteb dil-ittra lil Galatin. Fakkarkom kien hemm dawn il-knejjes li huwa stabilixxa fl-ewwel vjaġġ missjonarju tiegħu, knejjes f'diversi bliet, Derbe, Antjokja, Listra, Ikonju, li kienu kongregazzjonijiet nimmaġinaw żgħar u allura vulnerabbli meta għandek insara tal-bidu huma aktar u aktar vulnerabbli kapaċi li dak li jkun imur jikellimhom u jipperswadihom mod ieħor. Ikunu għadhom jisom daqsxejn ċaqlembuta għadhom ma sabux posthom. U dak li ġralhom dawn l-insara fil-Galazja, daħlu fosthom il-Ġudajisti, nies li kienu jgħidu aħna nsara. Aħna nemmnu f'Ġesu Kristu u ħanajdulkom kif issalvaw. Billi temnu fi Kristu, billi tkunu ċirkonċiżi, billi tosservaw il-festi u d-dieta il-ħallinna Mose u dal-affarijiet kollha. U allura minn Vanġelu pur ikkontaminawh. Il-Vanġelu għawġuh u ma baqax jinaraf illi huwa Vanġelu u Pawlu allura qed jikteb din l-ittra biex jirribatti
biex jilqa għal dan l-influss ta' l-infalz illi il-Galatin apparentament għal-inqas xi ħut minnhom kienu qegħdin jibelawh. U allura Pawlu jikteb dil-ittra lilhom u bil-providenza tal-Alla hija parti mill-Iskrittura il għaliex Alla jaf illi bħalma huma kienu mġarba illi ipartu l-Evanġelju tal-Alla għal Vanġelu fals, hekk ukoll aħna llum il-ġurnata. Pawlu dawn in-nies il-Ġudajisti kellhom tattika kif jippruvaw iħarbtulu xogħlu billi jiskreditawh, billi jgħidu inti ma tifhimx, inti m'intix apostlu ġenwin. Tifhem. U allura jixħtu dubju fuq l-appostolat tiegħu. U Pawlu irid jurina s-sawek illi verament apostlu jagħtina il-provi għaliex huwa apostlu. Il-Ġudajisti jgħidulu kienu qegħdin imexxu il-xnija illi da Pawlu mhuwiex apostlu, mhuwiex wieħed mit-12. Ġesu kellu 12 u Pawlu mhuwiex wieħed mit-12, u veru. Frattant li l-Korintin darba kitbilhom qalilhom minix liberu, minix apostlu, ma rajtux il-Sidna Ġesu? Intom mintom xogħli fis-sit, anke jekk għal oħrajn jien minix apostlu, għalmenu għalikom jien apostlu. Għax intom is-siġil tal-appostolat tiegħi fis-sit. Pawlu waħda mill-provi li huwa apostlu kien is-suċċess li Alla bierak l-isforzi tiegħu illi kull fejn kien imur kien jistabbilixxi knejjes nies illi ta' bilħaq jonnoraw lil Sidna Ġesu Kristu. Apparti minn hekk, Pawlu huwa ta' bilħaq apostlu il għaliex lil Ġesu raħir xoxtat. Tiftakru għal-istorja meta kien sejjer lejn Damasku biex jippersegwita lill-insara u ġibhom Ġerusalem jixħithom il-ħabs qiegħed ikasbar il-Knisja u frattant Ġesu derlu u Pawlu qallu min int mulej. U qallu jiena Ġesu li inti qiegħed tippersegwita. Pawlu raħ ukoll lil Ġesu. U prova oħra li Pawlu apostlu għal mirakli li kien jagħmel. Aħna llum naħsbu li kulħadd jista' jagħmel mirakli, le. Il-mirakli jekk taqra l-Iskrittura kollha kemm kienu jagħmluhom il-profeti, l-apostli u ovvjament Sidna Ġesu. U forsi, mhux forsi, xi wħud oħra li jagħmlu xi mirakli bħal Stefnu, Barnaba u xi wħud oħrajn. Però il-mirakli Pawlu jgħid fit-tieni Korintin. Il-sinjali tal-apostlu veru jisu s-siġil illi wieħed huwa ta' bilħaq ambaxxatur ta' Kristu u għandu l-jett li jitkellem f'ismu. Is-siġil tal-apostlu veru kienu maħdumin fostkom b'kull perseveranza b'sinjali u eġubijiet u setat mirakolużi. Pawlu kien jaħdem il-mirakli appuntu biex jagħti prova illi hu ambaxxatur ta' Kristu, illi hu verament apostlu. Però l-Ġudajisti wkoll kellhom tattika oħra biex jippruvaw jiskreditawh, biex jippruvaw ibedu lil Galatin minnu ħalli jisimgħu minnhom. Kienu jgħidu illi Pawlu ħsiebu biex joġob in-nies. U għalhekk ftit qabel jgħid qabli issa qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tan-nies jew tal-Alla. Jew qed nipprova noġob lin-nies. Kien jaf illi dik hija waħda mit-tattiċi tagħhom illi ipenġuh bħala man pleaser. Tifhem, huwa ħafna predikaturi llum illi ħsibhom biex joġbu l-semmija tagħhom illi ma joffenduhomx, li jqogħdu attenti biex jinħabbu magħhom. U din kienet waħda mit-tattiċi ta' dawn il-Ġudajisti. Tant ħsibu biex joġob in-nies kienu jgħidu illi l-Evanġelju għamlu sempliċi u ħafif rixa biex dak li jkun ma jsibux diffiċli. L-Evanġelju propju għalu l-Ġudajisti huwa veru tittemmen fi Kristu. Imma tkun ċirkonċis u tittob dil-liġi ta' Mosè, ġifieri inti ħassalva bl-ubbidjenza tiegħek ukoll.
valenu. Imma kienu qegħdin imexxuha li Pawlu għamlu ħafif il-Vanġelu. Sempliċement temmen fi Kristu. Biex dak li jkun isiba faċli. Ebda diffikultà illi jilqa l-Evanġelju. Però nsew dawn kif Pawlu isemmi aktar tard. Insew l-iskandlu tas-salib. Kapitlu 5 vers 11. Pawlu jisemmi l-offiża tas-salib. Met inti l-nies tajdilhom illi biex issalva tittirrikorri għan Ġesu fidi sempliċi u fih biss mingħajr kontribuzzjoni tiegħek, l-nies toffendihom. Għaliex? Għax nafu kemm aħna nies imkabrin. Nafu kemm aħna nies illi rridu b'xi mod jew ieħor nagħmlu xi ħaġa. U allura il-Ġudajisti kienu n-nies li qegħdin jogħġbu lin-nies mhux Pawlu. Il-Ġudajisti, għaliex hija xi ħaġa naturali għalina. Jekk inti tgħid li ara biex tmur il-ġenna għandek dawn l-20 ħaġa x'tagħmel, jiena nxammar il-kmiem u nibda biex nagħmilhom. Għax naħseb illi jiena kapaċi. Mentri Ġesu għalinna ħadd mu kapaċi jiġi għandi jekk ma jiġbdux il-missier. Hemm hija l-offiża tas-salib. Hemm huwa l-iskandlu. Fejn Ġesu qal illi ħadd mu kapaċi jiġi għandi jekk il-missier ma jiġbdux. Huwa Vanġelu ta' grazzja biss. U dik l-nies tiskandalizzhom. Dawna il-Ġudajisti insistew illi mal-fidi fi Kristu hemm bżonn l-ubbidjenza liġi możajika, speċjalment iċ-ċirkonċiżjoni, jekk m'intix ċirkonċiż ma tistax issalva. L-istess diskors li nisemgħu illum jekk ma tkunx Muhammad fil-Knisja Kattolika Rumana ma tistax issalva. Jekk inti m'intix membru f'din il-kongregazzjoni, ħobbu jgħidu pereżempju il-Xhieda ta' Ġehovah, il-Mormoni, tibda tinduna illi dawn għandhom Vanġelu fals. Vanġelu fals. Pawlu meta semma b'dan il-periklu kif għattilkom irreaġixxa minnu fih billi kitbilhom din l-ittra hija ittra li bija jirribatti it-tattika brikkuna ta' dawn in-nies tal-Ġudajisti. Jekk mhuwiex appostu ġenwin Pawlu, mela għalfejn għandi nemmen l-Evanġelju illi prietkaw. Daqshekk importanti. Jekk Pawlu mhuwiex appostu ta' Kristu, għalfejn għandi nisma' x'għandu xi jgħidli. U allura jekk jaqa' hu bħala l-ambaxxotu ta' Kristu jaqa' miegħu l-Evanġelju wkoll. U għalhekk Pawlu jieħu il-ħin tiegħu kapitlu 1 u kapitlu 2 fejn qiegħed jagħti prova kontra prova li hu verament, ġenwinament, awtentikament appostu ta' Kristu. Huwa maħtur minnu biex jitkellem f'ismu. Pawlu jiddefendi l-appostolat tiegħu. Mhux hu illi fettillu illi isir apostlu alla nnifsu ħatru. Fil-bidu tal-ittranet tiftakruha Pawlu apostlu mibgħut mhux mingħand il-bniedem, lanqas mill-bniedem imma huwa mibgħut minn Ġesu Kristu u Alla l-Missier li qajmu mill-imwiet. Pawlu jaf kemm huwa importanti illi jekk hu jiġi skreditat u allura imwarrab da mhux veru apostlu, dan apostlu finta, da apostlu ta' parsi. Allura l-Evanġelu jaqa' miegħu. Pawlu jirrakkonta il-ħajja moddija tiegħu minn persekutur, minn bniedem inġurjus li qed jagħmel ħsara lin-nies, l-insar kienu jitwerru minnu. Tiftakru meta il-mulej kellem il-Ananija għallu ħanibatek għand wieħed Sawl għax qed jitlob biex tamdu. Dak twerwer, Ananija twerwer. Għallu mulej għallu smajt kemm qed jagħmel ħsara lill-aħwa. Saħansitra ġie Damasku biex jarrestana. Għaddifhem. U allura minn persekutur kif jista' jkun issa li huwa
disċiplu ta' Ġesu. Min wieħed inġurjus illi sa wieħed illi fejn qabel kien jobodhom lill-insara u jiddeskrivihom bħala midajja għax kienu jistqarru illi Ġesu ta' Nazaret huwa Alla fil-laħam, Alla li sar bniedem bħalna. Issa iħobbhom. Fejn qabel kien fanatiku momi fit-tradizzjonijiet ta' missirietu fil-Ġudajiżmu, Fariżew, issa ġarrab dil-konverżjoni drammatika fil-jek u fil-ħaġa oħra. Kif ġrat din? Kif ġrat? Min raħ din forsi jekk fettillu illi għodwa waħda jgħajtu le ġbajta jiena Fariżew ħansir xi ħaġa oħra. Le, dak l-intervent tal-grazzja tal-Alla f'ħajtu, vera? Pawlu kien inkarigat bħala apostlu. Li kieku ma kienx qal l-intħil jew l-intervent tal-Alla, Pawlu kien jibqa' Fariżew. Mitluf, għami. Immissa Pawlu qiegħed jgħidilna le din hija jiena nnifsi trofew tal-grazzja tal-Alla. Jurina li rċieva l-Evanġelju b'rivelazzjoni. Alla urjulu, x'differenza. Il-Vanġelu pritkat minnu huwa autentiku u bla korruzzjoni u wkoll jgħidilna li huwa indipendenti minn ġerarkija umana. Fatti għajt jiena meta Alla konvertini u rini lill-libnu ma konsultajt maħat laqqas tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli. Kien jaf li dak li rċieva kienet rivelazzjoni mis-sema. Allura l-aħwa rrid nurikom illi jekk ma nkunux totalment persważi illi l-awtur tal-Evanġelju minnu Alla nnifsu. Din mhix storja avvintata. Alla nnifsu għal-awtur tal-Evanġelju. U allura urrieħ lil Pawlu urrieħ il-bqija tal-apostli wkoll, ċertament. Lil kol flimkien xandruh mad-dinja kollha. Jekk ma nkunux ċerti illi Alla huwa l-awtur tal-Vanġelu, il-fidi tagħna tibqa' inċerta, dubjuża, tperper. Alla huwa l-awtur tal-Evanġelu, allura huwa denju illi aħna nilqawh. Il-Vanġelu huwa tal-Alla, Pawlu rċivih direttament minn għandu, u allura jekk naqblu ma' Pawlu, jekk nagħmlu eżerċizzju illi naqraw Galatin għal darbtejn tlieta u nkunu ċerti li nifhmuha, dak hu l-Evanġelju. U kull min jikkontradixxih jew ma jaqbilx miegħu, ikun qed juri illi qed jiġġieled mhux mal-bnedmin, qed jiġġieled mal-Alla. L-Evanġelju kif pritkah l-Apostlu Pawlu u Evanġelu safi. Vanġelu ta' grazzja pura. Alla isalvana skont ħnientu. L-unika raġuni għala hemm qaddisin fis-sema hija li Alla ħenn għalihom. Alla ħenn għalihom u b'kuntrast ħafna nies illum jgħidu illi ta' bil-ħaqqa li jtiħenna għalina. Ma ħna rridu nagħmlu s-sem tagħna, rridu nirsistu, rridu nitħabtu, rridu nagħmlu opri tajba. Titkun Muhammed u dal-affarijiet kollha. Kulħadd għandu l-verżjoni tiegħu. Pawlu jgħid le, dak huwa Vanġelu ippastardjat. Dak huwa Vanġelu maħmuġ. Vanġelu kif jgħid fil-bidu illi fir-realtà m'hemm ebda Vanġelu ieħor. Biss evidentament hemm xi wħud li qegħdin jiddisturbawkom u jridu jgħawġu l-Evanġelu tal-Kristu. L-unika raġuni għala aħna mmorru l-ġenna hija il għaliex il-fiduċja tagħna hija biss f'Ġesu Kristu illi b'sakrifiċċju wieħed fuq is-salib għalanna maħfra sħiħa għall-eternità. Dak huwa l-Evanġelju. Minkejja kollox,
il-pożizzjoni uffiċjali tal-Knisja Kattolika Rumana hija jekk xi ħadd jgħid li l-midneb huwa ġustifikat bil-fidi biss ħajkun misħud. Aħsbu ftit. Ħassra tassew. Meta għandna daqshekk nies illi ssibhom reliġjużi, issibhom iridu jogħġbu lil Alla, għandhom kuxjenza, jafu x'inhu tajjeb, jafu x'inhu ħażin. U frattant jemnu illi biex is-salva tittamel pattafjun ħwejjeġ. Li mhux biss ftit dinja, imma anke wara l-tmut tibqa' tbagħti għal dnubietek. Dak huwa Evanġelu fals. Jekk xi ħadd jgħid li l-midneb hu ġustifikat bil-fidi biss ħajkun misħud, dik hija l-pożizzjoni tagħna. Dik hija l-pożizzjoni tal-Apostlu Pawlu, dik hija l-Evanġelju kif tawolna Alla bil-fidi biss. Bil-fidi biss. Għax aħna ma nistgħu nresqu xejn kommentibli quddiem Alla. Ma għandna xejn li bih nistgħu nimpressjonaw Alla. Għandna ta' bilħaq għandna d-dnubiet tagħna, l-offiżi tagħna, it-trasgressjonijiet tagħna, d-diżubbidjenza tagħna. U allura Pawlu ikompli jafas biex jurina li dan l-Evanġelju tal-Grazzja, ovvjament fil-bqija tal-ittra ħajespandi u ħajispjega li ekku li huwa bil-fidi biss. Bil-fidi biss. Dan l-Evanġelju ma vvintaħxu imma l-oriġini tiegħu huwa mis-sema. Huwa mis-sema. Vers 11. Għax irrid narrafkom l-aħwa illi l-Evanġelju pritkat minni mhuwiex skont il-bniedem. Mhuwiex ir-riżultat tal-intelligenza umana. L-intelligenza umana kullum kien ara ir-reliġjoni kollha tad-dinja, Jgħidulek prova għix tajjeb, prova għamelek. Għandhom il-formuli tagħhom, imma tirsisti biex issalva. U Pawlu jgħid le, aħna nirċievu mingħand Alla l-maħfra. Mhux għax ħaqqilna imma għax huwa ħanin magħna. U allura l-Evanġelu pritkat minni mhux skont il-bniedem għax jien l-arċivejtu mill-bniedem u lanqas ma kont mgħallem l-Evanġelju imma rċivejtu isimgħuha b'rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Ġesu urjulu l-Evanġelju. Pawlu ma vvintax lanqas isselfu mingħand ħaddieħor imma rċivih direttament mingħand Alla. U allura Ministeru Evanġeliku huwa ġenwin għax iserraħ fuq l-awtorità ta' Alla waħdu. Mhux fuq il-Knisja, mhux fuq il-konċilji, mhux fuq il-ġerarkija, mhux fuq il-Maġisteru jew kwalunkwe ħaġa oħra. Il-Vanġelu huwa ġenwin għax ħareġ mingħand Alla nnifsu. Alla m'għandux bżonn l-approvazzjoni umana, m'għandux bżonn li aħna sempliċi bnedmin ngħidu li dal-Vanġelu tajjeb. Alla tawulna u aħna nilqawh. U ħaġa oħra, l-Evanġelju ġenwin, l-Evanġelju Apostoliku ma jinarafx għax ħafna nies jemnuh jew ftit nies jemnuh. L-opinjoni pubblika f'dan l-affarijiet ma tidħolx. Il-kwistjoni hi aħniex qegħdin nemmnu l-Vanġelu kif pritkaħ l-Apostlu Pawlu. Hija kwistjoni serjissima. Għax tagħmel differenza bejn infernu u ġenna, bejn telfien jew salvazzjoni eterna. Pawlu jgħidilna wkoll illi dan l-Evanġelju jittrasformana, jibdilna, ma jħalliniex fil-ħama tad-dnub, imma jaqlana, jibnina, jittrasformana. Vers 13. Smajtu bimġibti fil-modi fil-Ġudajiżmu. Kif intensivament ippersegwitajt il-Knisja tal-Alla u provajt naqrida. Mela Pawlu kien qattil, kien aggressur, kien reliġjuż ukoll. Però fir-Rumani pereżempju jammetti kemm kien rejb meta kien għadu fi-stat ta' telfien. Ma wak jgħid li kont qed navvanza fil-Ġudajiżmu lin minn ħafna kontemporani fost ġensi, kien miżmu fuq uċċ l-idejn,
الناس كانوا يعيدوا dan huwa model tal-Ġudajiżmu. Kont estremament żelus għat-tradizzjoni ta' missirijieti. Ir-reliġjon kien rieda, kien jgħixha u għalih kienet kollox. Imma meta Alla li separani mqar minn ġu fommi u sejjaħli bil-grazzja tiegħu, taraw, bil-grazzja tiegħu sejjaħli Alla. Oġbu jirrevela l-ibnu fija. Hija l-azzjoni ta' Alla favur tagħna. Tista' mhux tagħmel kemm tagħmel u titla taraċ qaddis u tmur pellegrinaġġi u tagħmel minn kollox. Alla jersaq lejna bil-grazzja tiegħu. Oġbu jirrivelali lill-ibnu. Minn bniedem stmat u miżmum fuq ċlidejn, Pawlu issa isir bniedem mibgħut mill-istess nies li darba kienu sħabu. Lut bħalu. Minn dakinhar illi ikkonverta, il-Lut daru kontrih. Ħanqarakom episodju wieħed biss mill-Atti, kapitlu 9, vers 20, dana immedjatament wara illi ikkonverta Ħananija għadu kif għamdu u ġara illi għal xi żmien kien mad-dixxipli f'Damasku u beda jipproklama, beda jipriedka lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid danu bin Alla. Qabel kien jgħid danu midaj. U ismu ridu neradikawh minn wiċċ id-dinja, issa qed jgħid danu bin Alla. U dawk kollha li semgħuh skantaw u qalu dan mhux dak li f'Ġerusalemm ħarbat il-dawk li jinvokaw il dan isem u hawnhekk mhux għal dan l-anġi sabiex iġibhom marbutin għal quddiem is-saċerdoti ewlenin. Ma stawx jifhmu. Kif da? Ġifieri filli miexi f'din it-triq u filli jaqleb id-direzzjoni għal kollox. Imma Sawl sar aktar setan u konfonda l-Lut li kienu jagħmlu f'Damasku billi pruvalhom illi dan Ġesu li jindarba kont nobod u naħdem kontrih. Dan Ġesu huwa l-Kristu, huwa l-Messija tal-Alla. U dak illi il-profeti ħabbruh minn qabel bil-profeziji tagħhom li kelli jitwieled minn verġni, li kelli jitwieled f'Betlehem. Dan Ġesu huwa l-Kristu. X'differenza? U meta għaddew bosta jiem il-Lut ikkomplottaw biex joqtluh. Meta ssir ħabib Alla l-aħwa, issir għadu tan-nies. Meta ssir ħabib Alla, issir għadu tan-nies. Il-Lut ikkomplottaw biex joqtluh imma l-konġura tagħhom saret magħrufa għal Sawl. U kienu saħansitra jassu bir-reqqa xtabi kemm binar kif ukoll bil-lejl ħalli joqtluh, imma d-dixxipli tiegħu ħaduh bil-lejl u niżluh minn fetħa fil-ħajt billi kalawh f'Offa. Nimmaġinah dal-Apostlu Pawlu ta' 30 sena bawet ieħor illi issa li konverta filli kien miżmum fuq iċ-ċidejn u filli issa biex jaħrab il-mewt kellu jitniżżel minn masur ġo Offa. Imma kien lest li jagħmilha għax kien jaf illi issa jinsab fil-verità. Issa jaf fejn hu. Darba persekutur, issa proklamatur tal-Evanġelju. Darba kien aggressur, issa inħatar apostlu. Lil Timoċju jgħidlu hekk ara, jiena nirringrazzja l-Kristu Ġesu Sidna li għamilni setan u konsidrani fidil u appuntani fis-servizz. Ġesu ħatru fis-servizz. Avolja darba kont midaj u persekutur u aggressur insolenti, dawk kienu l-kwalifiki tiegħu, x'seta jippreżentalu lil Alla, il-mibeda li kellu lin-nies. Imma jiena sibt ħniena għax aġixxejt bl-injoranza u fl-inkredulità u l-grazzja ta' Sidna kienet soprabbondanti fuqi bil-fidu l-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Qed jammetti li aġixxa fl-injoranza u ħafna nies li huma reliġjużi u li jaħsbu li bir-reliġjożità tagħhom u bl-opri tagħhom se jaslu l-ġenna. Huma ignoranti. Il-Vanġelu ma jafuhx. U wkoll jgħid li jiena aġixxejt fl-inkredulità ma kontx nemmen. Kien jaf dwar Alla.
kien jaf dwar Alla. Kien mrobbi minn Gamaliel, vera, bil-liġi ta' Mosew u dal-affarijiet kollha, u frattant qed jgħid jiena aġi xejn fl-inkredulità mhux vera kont nemmen f'Alla. Diffiċli biex tammettija din. Jien niftakar li nnifsi, kont naf ħafna affarijiet dwar Alla. Kont mgħallem, kont immur diversi organizzazzjoni u għaqdiet. Kont nafu lil Alla la. La. Pawlu mill-legalist, bniedem illi minn għalih se jirbaħ is-salvazzjoni, se ikun jistħoqlu s-salvazzjoni, sar liberatur. Ħieles u jipriedka l-ħelsien fi Kristu Ġesu. Fil-Filippin 3 jgħidilna jiena kieku irrid niftaħar għandi biex niftaħar. Kont fariżew, imwielet bin ġenituri Lut, għamlu l-ċirkonċiżjoni ta' 8 ijiem, skont il-liġi kont blaħtija, għandi biex niftaħar kemm irrid. Ma dak l-affarijiet ta' qabel li kont niddependi fuqhom, issa noddhom bħala skart, bħala żibel maħabba Kristu. Għalih li għandu lil Kristu għandu kollox. Għandu kollox. Laħwa, ħadd ma jiġrilu hekk kapriċċjożament. Ħadd. U Pawlu jgħid li il-konverżjoni tiegħu hija eżempju għal dawk kollha li għad jemnu fi Kristu Ġesu għal ħajja eterna. Bħalma Pawlu ikkonverta dik hija l-konverżjoni vera. Li Alla jindaħal f'ħajtek, li Alla jarrestak u jgħidlek daqshekk. Issa se nurik ħnienti, issa se nurik minuta bil-ħaq Ġesu ta' Nazaret. Li huwa kollox f'kollox għalina. Kieku Alla ma ndaħallux lil Sawl ta' Tarsu, kien jibqa' kif inhu, fariżew qama, imma kif qal l-Apostlu Pawlu nnifsu. Jekk xi ħadd fi Kristu hu kreatura ġdida. Kreatura ġdida. Alla jagħmilna mill-ġdid. Jaġinna mill-ġdid. Isawwarna mill-ġdid. Fl-istess sitra Pawlu jkompli jgħid għax Alla li qal ħajiddi d-dawl mid-dlam meta qalek fil-bidunet. Fil-ħolqien ħajiddi id-dawl mid-dlam. U dak li idda fi qlubna għat-tidwil tat-tarif tal-glorja tal-Alla f'wiċċ Ġesu Kristu. Alla li idda fi qlubna. Qalbna kienet imdalma, kienet qar mudlam u Alla xel id-dawl tal-grazzja tiegħu. Hekk ġara f'Sawl ta' Tarsu, hekk jiġri lilna. Spurgeon infatti jgħid hekk ara. Jgħid il-kambjament f'Pawlu, l-bidla radikali li għadda minna l-Apostlu Pawlu. Il-kambjament f'Pawlu kien tant għall-arrieda, tant komplut, tant permanenti, illi xejn ma seta ikkawża ħlief il-grazzja sovrana tal-Alla. Il-grazzja sovrana tal-Alla. Li Alla jiġbet lejh, iressaq lejh lil dawk li jrid u skont ħnientu. Għaliex? Għax merti m'għandniex quddiem Alla. M'għandniex. Tista' tkun minn int, tista' tkun li żed bniedem reliġjuż fid-dinja, merti personali m'għandniex. Alla kapaċi jiġbdek lejh anke meta ma tkunx tfittxu. Xut minna forsi jagħtu testimonjanza li kien hemm ċerta interess, kienu bħal dak il-merkant li kienet tfittex dik il-perla sabiħa, il-perla imprezzabbli, vera? U fl-aħħar meta saba feraħ u bih kull ma kellu biex jixtrija. Imma nies oħra wkoll ma jkunux qed ifittxu għas-saltna tal-Alla. U fid-daqgħu li ħin isibuha. Bħal dak ir-raġel qed jażaq fl-għalqa u jsib it-teżor. Ma kienx qed ħaffer għat-teżor, kien qed jaħrad. Imma sabu t-teżor. U dik hija turi kemm verament fl-aħħar mill-aħħar fl-analiżi finali il-krettu tas-salvazzjoni kollha tagħna jieħdu Alla waħdu. U importanti ngħidu għad il-kelma waħdu. Rumani 10 versu 20 Pawlu jgħid fatti qed jikkwota l-Iżajja.
fejn Alla jgħid kont misjuk minn dawk li ma kinux fittxuni. Immanifestajt ruħi jew urejt ruħi l dawk li ma kinux jistaqsu għalija. Pawlu Sawl ta' Tarsu kienet ifittxu lill-Alla meta kien qed jippersegwita lill-insara. Lekin kien għami, ma kienx jaf x'inhu jagħmel. Avolja l-liġi tal-Alla qaltu la toqtolx, kienet joqtol in-nies. Ara l-għama reliġjuża fiex twaslek. U frattant Alla immanifestalu lil Ġesu Kristu. Wistin ta' ipoġġija sabiħ ħafna, Wistin kien promotur kbir tal-grazzja tal-Alla. Bħalma aħna wkoll. U darba qal, isimgħu għadi, Alla ma għażilniex għax nemnu, imma għażilna sabiex nemnu. Alla ma għażilniex għax nemnu, li għall-opinjoni ta' ħafna nies li hemm bżonn l-Iskrittura jistħarġu aktar. Għandu mit raġun wistin, fed, Alla ma għażilniex għax nemnu. Pawlu stess qal, jiena aġixxejt fl-inkredulità, ma kontx nemmen verament. Ma kontx nemmen verament. U Alla għażlu xorta waħda, isseparani minn ġufommi jgħid. Minn qabel ma twieled. Alla kien jaf se jagħmel bih dar-raġel. Alla ma għażilniex għax nemnu, imma għażilna sabiex nemnu. Tajt imma jiena iddeċidejt illi nimxi wara Ġesu, għandek raġun. Jiena iddeċidejt illi nemmen f'Ġesu, għandek raġun. Imma nsaqsi, għaliex għamilt hekk? Għax Alla ddeċida minn qabel illi inti se tersa lejn Ġesu Kristu. Alla l-ewwel jażel lilna. Imbagħad aħna nażlu lilu. Prova ta' dan? Ġesu qal lid-dixxipli, mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. Ma tistax iddur magħha din. Mhux hekk hemmhekk. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. Għam issa jekk trid tiġġieled magħha din, ġielet kemm trid. Ma dak huwa l-Vanġelu. Li Alla jersaq lejna meta aħna qegħdin naħarbu l-bogħod minnu. Meta aħna ma rridux nafu bih, Alla jersaq lejna. L-ewwel jiftilna qalbna bħalma għamel il-Lidja. Lidja kien hemm ħafna nisa li kienu qegħdin jisemgħu l-Apostlu Pawlu jippredieka. Imma lu qegħdilna il-mulej fetħilha qalba biex tisma' dak li kien qed jgħidilha Pawlu. U din hija l-opra ta' Alla. L-opra ta' Alla illi b'ebda mod aħna ma nistgħu nikkoperaw. Alla huwa dak li jiftaħ il-qalb. Fil-bidu tal-ħolqien Alla qal ħajkun id-dawl mid-dlam. Id-dlam ma jistax joħloq id-dawl. Imma d-dawl jista' jippenetra d-dalma. Alla jiftilna qalbna mbagħad aħna niftħu fomna u nistqarru lill-Ibnu bħala Salvatur. Vers 16 Pawlu jgħid propjament hekk. Alla oġbu jirrivela jew jurini lill-Ibnu juri l-Ibnu fija sabiex nippritkah fost il-ġentili. Ejħa, la darba aħna narfu min huwa ta' bilħaq Ġesu ta' Nazaret. Huwa s-Salvatur tad-dinja, huwa s-Salvatur tiegħi. U allura rridu nixxerjawh, naqsmuh, ngħaddu l-aħbar lil ħaddieħor. Per Pawlu għamilha ċara kemm il-Vanġelu huwa indipendenti minn kwalunkwe organizzazzjoni jew ġerarkija li teżisti fuq l-art, għaliex għax l-Evanġelju niżel mis-sema. Niżel mis-sema. Binalla li niżel fostna għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. U allura l-Evanġelju li huwa l-istorja dwar Ġesu, ħanfakkarkom x'inhu l-Evanġelju, li Kristu miet għal dnubietna. Skont l-Iskrittura kien mitfun u reġa' qam minn bellimwiet mat-tielet jum. Dak huwa l-Vanġelu. Iżżidx miegħu sagramenti, jew opri tajba, jew purgatorju,
jew kwalunkwe ħaġa oħra, dak huwa l-Evanġelju illi bil-mewt u l-irxox tiegħu Kristu isalvana. Sempliċi, iva, profond, kemm trid int. Kemm trid int. L-Evanġelju huwa indipendenti. Xirrit ngħid, isimgħu Pawlu jgħid illi jiena ma konsultajtx dlonk mal-laħam u d-demm, lanqas ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli, imma tlaqt l-Arabja u aktar tard erġajt irritornajt lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt lejn Ġerusalem biex insir mitla ta' Kefa u bqajt 115 jum. X'qed jgħid hawnhekk? Meta Alla urini lill-ibnu u inkarigan biex inxanda l-Evanġelju, jiena mort 3 snin fid-deżert tal-Arabja. X'mar jagħmel hemmhekk? X'mar jagħmel hemmhekk? Alla baqa' jgħalmu. Alla baqa' jgħalmu. Pawlu qed jurina kemm l-Evanġelju li rċieva mingħand il-mulej ma rċivix mant in-nies. Ma rċivix mant in-nies. Meta ltaqa' ma' Pietru ġagbu kienu għaddew snin. Għaddew snin. U Pawlu ma provax fittex l-approvazzjoni minn għandhom, ma sempliċement iltaqa' magħhom biex juri l-unità tal-fidi. Jonathan Edwards jgħid illi l-awtorità tal-Vanġelu ma tiddependix fuq ix-xhieda tal-bnedmin. Iżda fuq l-oriġini divina tiegħu u x-xhieda tal-Ispiritu Santu. Jekk nemnu kif immisna nemnu li l-Evanġelju ħareġ mis-sema, li l-awtur tiegħu huwa Alla nnifsu, għandna kull dritt li nxandruh il-ħadd ieħor. Għandna kull dritt. L-aħħar punt li nixtieq ngħaddilkom huwa kif l-Evanġelju jigglorifika l-Alla mhux lilna l-bnedmin. Pawlu jgħid li imbagħad mort fir-reġjuni tas-Sirja u l-Kilikja. Kont għad mhux magħruf personalment mal-Knes tal-Ġudea li huma fi Kristu, imma biss kienu semgħu illi dak li darba persegwitana issa qed tippriedka l-fidi li darba ipprova jeqret. U kienu jigglorifikaw l-Alla maħabba fija. Alla ma jridna nieħdu ebda krettu għalina nfusna. Waqas Pawlu ma rid krettu għalih innifsu. Sempliċement l-istorja tiegħu hija każ ħaj kif Alla jigglorifika li hu nnifsu fis-salvazzjoni tagħna. Il-ħajja ta' Pawlu kienet biex ngħidu hekk vleġġa li tipponta lejn Alla. Tħarsux lejja, ħarsu lejn Alla. Aħna ma nippritkawx il nfusna jgħid, imma lil Ġesu bħala s-sit. Bħala apostlu qal jiena minn xejn. Kefa mhu xejn, Apollo mhu xejn, Alla huwa kollox. L-iskop kbir qal Alla juri grazzja magħna hija biex ismu jkun magnifikat. Tajjeb il-infmu għadi. Alla resaq lejna, Alla sar Emmanuel, Alla magħna biex ismu jkun glorifikat. Jiġbidna lejh, jirrestawrana lejh, imexxina fil-modijiet tas-sewwa minħabba ismu, jgħid David, Psalm 23. Minħabba ismu jagħmel da kollu. Minħabba ismu. U la jaġixxi minħabba ismu jaġixxi wkoll għal ġid tagħna. Għaliex? Għax il-glorja tal-Alla u l-ġid veru tagħna l-bnedmin huma marbuta flimkien. Ħolqa waħda ġo oħra. Isimgħu x'jgħid Alla f'Eżekjiel 36. Iżda jien kelli interess għal ism il-qaddis li d-dar ta' Iżrael kienu ipprofanaw fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk għid lil dar Iżrael, hekk jgħid il-Mulej Alla, mhux minħabba fikom, o dar Iżrael, illi jien se naġixxi. Iżda maħabba ism il-qaddis li jintom ipprofanajtu jew ħammiġtu fost in-nazzjonijiet fejn mortu u jien se niġġustifika il-qdusija ta' ism il-kbir. Dak huwa l-isħob kbir tal-Alla fis-salvazzjoni tagħna. Illi jrid illi n-nies jarfuh bħala s-sors tal-ħajja eterna, bħala s-sors tal-qdusija kollha tagħna.
il-glorja tal-Alla u l-ġid tagħna kif qed ngħidilkom huma marbuta sfiq flimkien. Hekk li meta l-Evanġelu huwa pritkat, Alla jieħu l-glorja u n-nies isalvaw. U dak hija il-metodu tal-Alla. Martinu Luteru f'wieħed mill-kotba tiegħu jgħid hekk ara. Hawn huwa l-metodu kif wieħed isir Kristjan. Għajdilna kif issir Kristjan. Tgħid xi talba, tifferma xi karta, titgħammed. Skont il-Knisja Kattolika ssir Kristjan meta titgħammed. Hawn huwa l-metodu kif issir Kristjan. L-ewwel jisma' l-Vanġelu, imbagħad jemnu. Tasek. L-ewwel tisma' l-Vanġelu, imbagħad temnu. Meta tagħmel hekk, qalbek tinqaleb sotta sopra. U kull ma huwa fik jinbidel, issir kreatura ġdida u emilek isir ġdid ukoll. Il-Vanġelu huwa ta' bilħaq il-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemnu. Mhux bil-qawwa tiegħi, mhux bil-ħila tiegħi, mhux kapaċi nagħmel jien. Ħares fik innifsek, ħares lejn is-salib. Li issa huwa vojt. Għax Kristu għeleb il-mewt bih. Kristu mhux biss fetilna triq tal-ġenna, imma jiġborna u joħodna sal-glorja eterna. L-idea falsa llum hija illi titwielet Kristjan. Jiena kont naħseb sakemm kont għadni żagħżugħ, kont naħseb illi jiena twelidt f'Malta u twelidt Kristjan. Nisrani. Imma Tertuljanu fis-seklu 2 qal mhux titwielet Kristjan, iżda ssir Kristjan. U ħajdilkom xi ħaġa oħra. Alla jagħmlek Kristjan. Mhix id-deċiżjoni tiegħek, mhix l-inizjattiva tiegħek, mhix bir-riżorsi tiegħek. Ġwanni għamilna ċar kapitlu 1 tal-Vanġelu tiegħu, vers 11-12. Illi dawk li twildu ma twildux bis-saħħa tal-ġisem, laqqas bir-rieda tal-bniedem, imma twildu minn Alla. Twildu minn Alla. L-Evanġelju mill-bidu sa tmiem huwa l-opra tal-Alla favur tagħna. Minu gburi ma jaċċettaħiex din. Imma Ġesu qal l-entratura fis-salta ta' smewiet hija imberkin il-foqra fl-ispirtu. Il-foqra, dawk li jafu li huma falluti, li m'għandhomx xejn, li mhumiex kwalifikati, li m'għandhomx jippreżentawlu tajjeb il-Alla. Ta' dawn hija s-salta ta' smewiet, jgħid il-Mulej Ġesu. Mela, biex nippruvaw niġbru kollox f'qatta waħda. Pawlu għalfejn qatt jagħtina daw id-dettalji kollha dwar minn xi xadda, minn duk konverta u x'għamel wara. Qed jagħtina da kollu dat-tarif dwar ħajtu stess biex konvinċina illi l-Vanġelu mhuwiex ta' oriġini umana. Kieku ta' parti tiegħu, kieku tħalla fil-libertà tiegħu kien jibqa' fit-triq wiesa tat-telfien. Imma Alla kien jaf bih minn ġu f'ommu u s-separaħ minn ġu f'ommu. L-Evanġelu irċivih mis-sema. Huwa rivelazzjoni mhux invenzjoni tal-bnedmin. U dejdu nifhmuha. Hawn min jidirlu jista' jillapazza jew jirranġa jew jimmodernizza. Le, il-Vanġelu huwa ta' Alla. Ma nistgħux nibdluh. U Pawlu inħatar bħala araldu, bħala messaġġier awtorizzat biex jgħidilna x'inhu dal-Evanġelju illi bih insalvaw. U nnifsu sar mudell ta' ħajja trasformata. Ta' dawk li jirċivu l-Evanġelju x'jiġri minnhom. Min qattiela isiru nies li kapaċi jħobbu. Min nies ipokriti isiru iservu lil Alla sinċerament. Min nies min fuħin bihom nfushom ikunu kapaċi jgħidu li jiena l-ikbar fost il-midinbin. Imma Alla kellu ħnina minni. Pawlu jirrakkonta da kollu dwaru nnifsu biex jurina x'jiġri
meta l-grazzja talla tinterrompi l-passi tagħna. Aħna mexjin fit-triq il-wiesa tat-telfin u Alla jinterrompina. Alla jwaqqafna. U jġbidna lejh. Dak huwa l-Vanġelu. U l-miraklu ta' bniedem mibdul għax nibdu li nafusna le maħniex kapaċi. Maħniex kapaċi. Jista' l-Jupard neħkit bajja tiegħu jisfidana il-mulej f'Ġeremija? Jista' l-Jupard neħkit bajja tiegħu? Jista' Etjopjan jibdel il-lewn tal-ġilda tiegħu? Ma stax, daqshekk ieħor intom tistgħu jgħidilna. Imma Alla kapaċi jibdilna. Alla kapaċi jersaq lejna bl-Evanġelu tiegħu u jagħmilna ħlejja ġodda fi Kristu Ġesu. Fil-qosor, il-messaġġier Pawlu huwa messaġġier awtentiku. Huwa messaġġier ġenwin. U allura l-messaġġ li ħallina anke bil-miktub fl-Ittra l-Galatin huwa veru. Huwa veru. U jekk aħna rridu ħadmu moħħna u nużaw l-intelligenza li Alla tagħna ħankunu familjari mal-Ittra l-Galatin il-għal xija l-fus tas-salvazzjoni kollha tagħna. Jekk aħna żbaljati, gwajja. Imma meta aħna nilqaw u ngħixu l-Evanġelju kif għaddihom l-Apostlu Pawlu, dik tkun il-barka eterna tagħna. Ħanaqbdu sħiħ mal-Evanġelju. L-Evanġelju illi ħajkun hemm ħafna oppożizzjoni kontrih minn dejjem kienet hekk għadu sal-lum attakkat minn kull naħa l-Evanġelju. Imma jiena mbagħad nitgħallem mill-imħara. Meta konna żgħar konna morru xwejni aħna, għawdex, konna naqbdu l-imħar. Ma li tmissa teħillek mal-blad ma taqlaħiex imbagħad. Ma taqlaħiex. U hekk iridu nkunu. Meta ħadd ieħor jipprova jisraqilna l-Evanġelju aqbad sħiħ mal-blata. U terħiex. Iridu mhux biss nemnuh, naqbdu sħiħ ma dik l-awtorità illi huwa Alla li laħaqna, Alla li fdina, Alla li liberana. U dan ikun kawża ta' ferħ inesprimibbli għalina. Ta' għena ġenwina, ta' tama ġdida, palma ġilli nkantaw. Bl-Evanġelju lajn mortali tara l-kbar realtajiet bih id-dawl divin jiggwida naslu mbagħad f'dar il-missier. Tina grazzja Sid Setani. Nożżuh f'qalbna, nżommu sod l-Evanġelju dwar il-Kristu biex ngħixuh minn jum għal jum. Amen.